jekk sit id-dar kellu jsir jaf x'ħin għandu jiġi l-ħaliel Il-Vanġelu li jastennaw lill-Arus biex jasal għal il-Pażu ma jawattiġ u dan ix-xabbiet jaqbalhom in-nas u tmajn biex jituhom żejt il-ħafna. L-arrest li jistennaw jidħol magħhom u jagħmel il-barra. Dejjem sibtu jistenna li jafu li għandhom età avvanzata kemm il-familja, kemm il-ħbieb u kemm lil dawk li jkunu jħobbuhom. Raw fuq is-servizz tal-tqarbin tal-morda li f'pajjiżhom ma jeżistix.